It-tkabbir ekonomiku b'saħħtu li qed jesperjenza pajjiżna qed iwassal biex pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Dan intqal mill-ekonomista Jessica Camilleri f'intervista ma' News b'reazzjoni għall-aħbar li ħarġet aktar kmieni din il-ġimgħa li pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif ċifri tal-Eurostat juri li pajjiżna għandu rata ta' qatt ta' 2.6% ferm inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Ifisser illi id-domanda għax-xogħol qed jiġi mqabbel ma' min qed jissupplixxi x-xogħol li tiġi involuta bażikament minn diġà qiegħed impjegat kif ukoll dawk li b'mod attiv qegħdin ifittxu x-xogħol. U ovvjament dan jiġi sforz ta' tkabbir ekonomiku maġġel ħafna illi aħna kellna f'dan l-aħħar snin kif ukoll is-setturi li qegħdin inkabru u s-setturi ġodda li qegħdin inħarsu lejhom għall-futur ukoll. Camilleri saħqet li f'ekonomija wieħed dejjem isib in-nies fuq il-qatt iżda qed ikun l-inqas possibbli hekk kif pajjiżna hawn aktar impjiegi. L-ekonomista sostniet li dawn iċ-ċifri pożittivi għal pajjiżna ġew irreġistrati waqt li għaddejjin minn perjodu ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. U allura l-miżuri li qegħdin nimplementaw iridu jkunu meqjusa b'atteġġament verament kawt għas sempliċi raġuni li meta jkollok stat ta' inflassazzjoni njerfu l-employment kif qegħdin nispjegaw ta' livell ta' qatt baxx kif ukoll tkabbir ekonomiku maġġel importanti li l-miżuri li nimplementaw ikunu proporzjonati biex ma jkollniex riperkussjonijiet ulterjuri minn dawk li kellna f'dawn l-aħħar żmien.